Inti qabel ħalli Dan huwa Shooter tas-Sebt illum programm speċjalissimu u għandna xi huwa l-aħħar wieħed tas-sena tajjeb u t-tieni wieħed għaliex jitratta propjament id-Dar tal-Provvidenza. Fader, ħanibdew biex tagħmlu x-xogħol li tagħmlu intkom. Tridu paċenzja jew xi superpower? Ħafna mħabba u dedikazzjoni. Naħseb dawk huma żewġ karatteristiċi ewlenin biex nagħmlu l-ħidma tagħna. Meta jiġi xatt mir-residenti u jgħidlek bħolma li forsi għandu jew għandha u inti taf f'moħħok li isma' di forsi mhix daqshekk possibbli, x'tirrispondi x'tagħmel? Jekk ma tkunx possibbli ma tkunx possibbli, imma kif tkun possibbli. Ħatejn. Anki jekk diffiċli nagħmluha. Darba pereżempju waħda kellha xewqa li tmur Euro Disney. U rranġajna morna grupp żgħir u għadda semmija sal-lum. Għandek xi weġa' Fader li tixtieq li tfiqek marbutna? Meta nkun weġġajt il xi ħadd b'azzjonijiet tiegħi u nitlob mafra minn hawnhekk lil dawk li forsi nkun weġġajt b'xi azzjoni tiegħi. Jiena jekk weġġajt neffirtlek diġà tajjeb. Maffru lek kif jgħidu. X'kien l-ikbar sodisfazzjon tiegħek kemm ilek fid-Dar tal-Provvidenza? Ekku l-ikbar sodisfazzjoni u li tara li r-residenti huma kuntenti u id-drittijiet tagħhom qed jiġu rispettati. Aħna nippruvaw li kull persuna hemmhekk ikollha servizz individwalizzat li jwieġeb għal bżonnijiet partikolari tagħha u meta tara l-persuna qed tgħix ħajja dinjetuża naħseb l-ikbar sodisfazzjoni sta jkollok. U bil-ħin, Fader, meta jiġi resident ġdid u jiġi bil-ġenituri miegħu, x'ikun l-ewwel kliem li inti tajt lill-ġenituri ta' dan ir-resident jew residenta? Nipprova insir nafhom naqra iktar, dik l-iktar ħaġa importanti biex tibda tibni familjalità magħhom. Sewwa, lim tippreferi tuża minn daw it-tnejn? Persuni b'diżabilità jew nkella persuni b'doni differenti? Doni differenti għandu kulħadd. Persuni b'diżabilità hija l-kelma li tintuża fil-leġiżlazzjoni, u allura jien inħobb nuża lilha. Intkom tajdu illi toffru ambjent ta' familja. Kif ikun dan fl-ambitu tad-Dar tal-Provvidenza? Ekku li ikun hemm dak kollu li issib fil-familja, ġifieri affarijiet li tikol flimkien, toħroġ, tara x'inhuma x-xewqat ta' dik il-persuna, ta' dawk il-persuni, u tipprova toħloq ambjent sabiħ ta' dawk ta' nies li qed jgħixu flimkien fl-aħħar. Sek il-papa ta' ħafna nies, u mhux jien ikun magħhom kollu jkun hemm. Ejja nitkellmu ftit dwar intom għandkom nies kwalifikati li jagħmlu ċertu xogħol tajjeb, ovvjament, imma mbagħad għandkom ħafna volontiera wkoll. X'inhu xogħol il-volontiera? Volontiera jvarjaw hemm min jaħdem direttament mar-residenti, oħrajn jaħdmu pereżempju fil-kċina, jew fil-laundry, jew mal-ħjata, jew fl-administration, jew anki jgħinu naf xi attivitajiet li jkollna matul is-sena, pereżempju sa fl-ewwel tas-sena jkollna l-festa ta' ġenerosità, maratona ta' ġbir ta' fondi u anke l-maratona tal-volleyball li ssir f'Lulju. So, dik ovvjament jkun hemm bżonn ħafna volontiera. Tajjeb ħafna. Inti ġid-Dar tal-Provvidenza ħafna residenti xi praspura hekk jew tiegħek tagħhom semmejna xi waħda. Ħanejlek jien l-iktar jibżgħu minni fl-ewwel ta' April. Jien ix-xien imbellaħħa lil kulħadd. Xi waħda jagħmilt. Is-sigriet hu li l-ewwel ħaġa filgħodu. Dak kellna storijiet hemmhekk magħna sa ftit snin u kien hemm waħda ta' ġdida. Kien ir-riħ tila fit-triq hemm u għattila mur anti-security għax is-sorru tal-ra l-velu ħalli toħodula. U dik marret miskina. Ovvjament ta' xejn. Kif jgħaddi l-ħin kellha Fader, mhux hekk? Mela, ġejja l-maratona għaliex hija importanti għalikom? Biex nofru s-servizzi tagħna rridu ma' 19,000 euro kuljum. F'sena jiġu? Kważi 7 miljuni. U fil-maratona normalment. Ta' nifsek tgħidha. Il-maratona nixbru forsi 1.5 miljun, imma mbagħad forsi tal-volleyball nixbru nofs miljun ieħor, ġifieri 10 miljuni, imma għandna bżonn iktar. Imma l-poplu Malti mhux biss fl-ewwel tas-sena jgħinna, ma jibqa' jgħinna matul is-sena kollha. Imma nibda fl-ewwel tas-sena, għejnu fl-ewwel tas-sena, mhux hekk? Ovvjament.
Naħseb Fader, rebaħ. mux jena kikun nista inkab dik medaljek, tajjeb. Kem ta' risposti, imma ta' xogħol li tagħmel inti u n-nies kollha dar tal-Provvidenza. Di unika. Isma' titbiħħa dakinhar forsi ġib xi ħaġa wkoll. Żomma tifkira tagħkom, għax taf kemm inni biex niltaqa' magħkom. Tajjeb. Ħala lilek, Fader. Grazzi ħafna u nħajrukom biex tagħtu kemm tifirħu donazzjonijiet nar il-maratona tal-ewwel ta' Jannar. Grazzi. Tajba.